Għal-ħabta tal-5 tas-Sibt wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħalla Malta lejn il-Libja b'bord ġett privat tal-kumpanija Medavia. Kif wieħed jista' jara f'dawn il-filmati, Muscat għadda bil-Ministerial Lounge fl-Ajruport Internazzjonali u ħalla pajjiżna lejn il-Libja. Mal-kap tal-Oppożizzjoni hemm id-deputati Carmenu Vella, Michael Farrugia, Noel Farrugia, flimkien mas segretarju Internazzjonali Alex Xiberra Strigona. Net News informat l-ajruplan se jinżel f'Mitika il-barra minn Tripli u fil-verità kellu jitlaq dalgħodu fit-8:15 filgħodu, tluq li għal xi raġuni ġie postpost. Kien il-portal maltarightnow.com li kixef it-tluq ta' din id-delegazzjoni Laburista lejn il-Libja. Il-Partit Laburista ma qal il-ħadd dwar din iż-żjara u kien bissija wara li tlaq l-ajruplan li ħarġet l-istqarrija mill-Partit Laburista. Żjara bil-moħbi bħalma kienet il-laqgħa mal-Ambaxxatur tal-Korea ta' fuq li fiha Joseph Muscat esprima l-kondoljanzi għal mewt tad-dittatur komunista Kim Jong-il. Ta' min ifakkar li fil-kriżi tal-Libja Joseph Muscat kien ikkundanna biss lil Gaddafi u l-atroċitajiet imwettqa mir-reġim tiegħu wara li dan tneħħa. Mhux magħruf ir-raġuni eżatta wara din iż-żjara fil-Libja għalkemm il-Partit Laburista fl-istqarrija tiegħu qal li se jsiru taħdidiet mal-Kunsill Transitorju Libjan. Abbord l-istess titjira kien hemm ukoll żewġ Libjani. Sa il-ġimgħa stess l-eks Ministru tal-Affarijiet Barranin Laburista George Vella kien qed jiġġustifika r-relazzjonijiet bejn il-Labor f'Malta u r-reġim dittatorjali ta' Gaddafi. Il-Partit Laburista baqa' sal-aħħar ma kkundannax dak li twettaq fil-Libja u issa mar il-Libja wara li hemm gvern ġdid.